Fix-xahar ta' Mejju se jkunu qed isiru numru ta' kompetizzjonijiet sportivi b'aktar minn 2500 student minn 28 skola f'Malta u Għawdex, inklużi dawk tal-Istat, tal-Knisja u anke tal-Privat. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat li dawn il-kompetizzjonijiet li se jsiru bejn it-19 u 23 ta' Mejju b'diversi dixxilpini sportivi, inklużi l-atletika, l-awm, il-basketball, il-futbol, in-netball u r-rugby, jagħmlu parti mill-isforzi biex tiġi promossa il-filosofija olimpika. Fil-fatt wara din il-konferenza numru kbir ta' tfal imxew lejn Pjazza Tritoni fi trofew forma ta' fjamma u bnadar minn pajjiżi madwar id-dinja, simbolu ċar ta' għaqda għall-isports fl-Olimpjadi. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni u l-Isport, Clifton Grima, spjega li dawn l-attivitajiet se jsiru fl-aqwa faċilitajiet disponibbli madwar il-pajjiż li dan il-Gvern investa fihom fl-aħħar żmien. L-isport huwa parti importanti ħafna minn dak li huwa l-perkors edukattiv ta' wliedna, perkors edukattiv li jara l-iżvilupp ta' tfal tagħna. U llum bil-fatti qegħdin nikkonfermaw dan kollu fejn għandek konkurrenza sabiħ ħafna minn naħa tal-iskejjel kollha b'diversi disċiplini sportivi li ħannaraw it-tfal jikkompetu f'ambjent sportiv san, ambjent sportiv li ħares anke lejn dak li huma l-valuri sportivi. One News wkoll il-kummenti ta' żewġ żgħażagħ li se jkunu qed jieħdu sehem fil-kompetizzjonijiet dixxilpini differenti fil-futbol u l-basketball. Daw l-sports huma importanti għalina u wkoll norru talentana u nipparteċipaw biex nieħdu pjaċir kollha li aħna. Jien nipparteċipa fil-futbol l-iktar, anke ma tal-SDP u ma tal-P konna ħafna outings u nipparteċipaw ma' skejjer differenti wkoll. Nemmen li l-isport huwa xi ħaġa vera importanti f'ħajjitna ta' kuljum u li l-issurmas u hekk qegħdin nisapportu l-isports iktar u iktar vera tieħossni ferħana. Nieħu sports fil-basketball illi nilgħab 8 snin issa u vera jħossni l-isports vera jħossni kuntenta nilagħbu.